L-Oppożizzjoni Nazzjonalista fermament temmen fil-protezzjoni li għandha tingħata lit-tfal u l-minuri u kif spjegalna d-deputat Claudio Grech kien għalhekk li l-Partit Nazzjonalista vvota favur il-liġi tal-protezzjoni tal-minuri li titratta l-tfal f'ċirkostanzi soċjali diffiċli. Aħna fl-aħħar xhur wettaqna proċess sħiħ ta' kollaborazzjoni fuq din il-liġi, proċess li permezz tiegħu aħna daħħalna ħafna punti addizzjonali fil-liġi, punti li jippromovu l-interessi ta' tfal, punti li jsaħħu l-protezzjoni li jġirqilhom it-tfal taħt din il-liġi u allura aħna nemnu li din il-liġi issa hija ħafna ħjar minn dak li kienet. Il-kelliem tal-Oppożizzjoni għad-drittijiet ta' tfal u tat-tarbija fil-ġuf ta' dawn il-kummenti lil Net News l-għada tal-votazzjoni fil-Parlament u spjegalna illi minkejja dan il-vot favur, l-Oppożizzjoni ma tistax ma tinnotax kif il-Gvern baqa' jwebbes rasu u ma nkludix il-protezzjoni tat-tarbija fil-ġuf fil-liġi. Il-Gvern baqa' jinsisti sfortunatament illi ma jagħtix l-istess protezzjoni li qed jagħti lit-tfal imwielda lit-tfal illi jkunu għadhom fil-ġuf, lit-tfal illi ma jkunux imwielda. Aħna nemnu kif dejjem hemmen il-Partit Nazzjonalista illi t-tarbija fil-ġuf jistħoqilha dik il-protezzjoni u jistħoqilha dik il-protezzjoni aktar minn kwalunkwe kategorija ta' persuni oħra għas sempliċi raġuni li dik il-kategorija ta' persuni għal iktar kategorija ta' persuni vulnerabbli. Il-Gvern kien diġà vvota kontra din il-proposta tal-Oppożizzjoni fil-Kumitat Parlamentari għal konsiderazzjoni tal-abbozzi. Dan wara li l-protezzjoni tat-tarbija fil-ġuf kienet tneħħiet anke mill-liġi tal-vjolenza domestika. Il-Gvern issa baqa' jirrifjuta li jaċċetta l-proposta tal-Oppożizzjoni biex id-definizzjoni ta' minuri tkun tinkludi wkoll it-tarbija fil-ġuf u fl-istess ħin il-Gvern irrifjuta wkoll li jżomm il-klawsoli fil-liġi eżistenti li kienu jitolbu li ċirkostanzi fejn it-tarbija fil-ġuf tkun f'periklu għandhom jiġu rrappurtati. Allura aħna ħassejna l-bieraħ fil-Parlament illi kellna nesprimu dan id-diżappuntana, kellna ukoll nissottolinjaw il-pożizzjoni tagħna fuq din il-materja, però kollox ma kollox imbagħad aħna derilna li kellna nivvotaw favur din il-liġi għal raġuni li din il-liġi ser tagħti protezzjoni ħafna u ħafna aktar lit-tfal.